Il-kuntratti tal-ħaddiema tal-Wasteserv se jkunu mġedda għal 3 snin, minflok kull 6 xhur. Din il-miżura se taffettwa 150 ħaddiem birwoli differenti, minn cleaners għal securities u kif ukoll periti u xjentisti. L-ewlieni ta' din il-miżura huwa li tneħħi l-ħaddiema mix-xogħol prekarju u dawk li tkellmu magħna fissru li l-bidliet fil-kuntratt tagħhom se jfissru inqas inċertezza. Teffettwana ħafna ħjar. Serħan moħħi kun mistrieħ. U anke mmur il-bank bħala loan, għax qabel meta kont immur kienu jaqtaw la qalbi, issa ħafna ħjar. Ħafna tajjeb għax dak li jkun jista' jgħolhom u anki dan moħħok mistrieħ li għandek 3 snin kontratt tajjeb. Iċ-ċemen tal-Wasteserv David Borg qal li kien ilu jinħass il-bżonn li jkun hemm bidla fil-kundizzjonijiet tal-ħaddiema u dan sar wara laqgħat b'suċċess mal-Ministeru tal-Ambjent. Fejn il-Wasteserv ħafna mill-ħaddiema tagħhom huma ħaddiema tagħna huma żgħażagħ ħerġin fil-ħajja miż-żewġa lil mid-djar ta' huma missierhom b'kuntratt ta' 6 xhur qatt ma setgħu jersqu lejn bank perkażu biex jagħmlu loan biex jixtru d-dar tagħhom jew biex tixtri karozza. Illum il-ġurnata millum il-qoddim li jkollok kuntratt ta' 3 snin il-ħaddiema tajnihom serħan tal-moħħ u kwalità ta' ħajja aħjar. Meta ltaqa' mal-ħaddiema, il-Ministru għall-Ambjent José Herrera qal li l-Gvern huwa impenjat li jkompli jtejjeb il-kundizzjonijiet tagħhom biex huma wkoll igawdu mill-ġid li qed jinħoloq. Bħala partit tal-ħaddiema propjament, l-Labour Party huwa l-partit tal-ħaddiema, għandna nindirizzaw il-kundizzjonijiet tax-xogħol tal-ħaddiema bi priorità. Indubjament, il-prekarjat hija kwistjoni li ddejjaq ħafna nies u hija problema li wieħed irid jindirizza u naħseb mod ta' kif wieħed jibda jindirizza din il-problema hi billi l-kuntratti tal-impjieg nagħmluhom mat-tul.